Il-Gvern se jibqa' jiddefendi l-interessi tal-aktar tfal vulnerabbli fil-konfront ta' direttivi trade unionistiċi illi qegħdin jimpattawhom b'mod negattiv. Dan hu l-messaġġ tal-Ministeru għall-Edukazzjoni li f'isem il-Gvern se jkun qed jiftaħ kawża ġudizzjarja dwar żewġ direttivi li nħarġu mill-Union of Professional Educators, il-UPE, li qegħdin iwaqqfu Learning Support Educators jew aħjar LSEs milli ibidlu lil xulxin. Dan bil-konsegwenza li meta LSE ta' student partikolari ma tidħolx għax-xogħol minħabba diversi raġunijiet, inkluż dawk ta' saħħa, l-istudent qed jispiċċa jinbagħat lura d-dar minħabba tali direttivi. Minn barra hekk dawk l-LSEs li jkollhom studenti tal-11-il sena jew Form 5 u bekk fl-aħħar xhur tas-sena skolastika jkunu mingħajr studenti assenjati qegħdin jitwaqqfu milli jieħdu studenti oħrajn li jkollhom bżonn is-servizzi tagħhom. Fid-dawl li dawn id-direttivi qegħdin ifixklu l-edukazzjoni lill-aktar studenti vulnerabbli, il-Gvern għamel mandat ta' inibizzjoni li issa ġie miċħud mill-qorti. Sa dan it-tant dan l-istazzjon ħa reazzjoni tal-Ministru responsabbli Clifton Grima dwar kif il-Gvern ma jista' qatt jaċċetta direttivi li jfixklu lill-istudenti. Aħna bħala Gvern, bħala pajjiż, ovvjament nirrispettaw id-dritt li union tagħti id-direttivi u lil ħaddiema jew professjonisti ikollhom il-possibilità li jsegwu u jaderixxu mal-istess direttivi. Però ma nistgħu qatt naċċettaw illi jkollok direttivi li ħallu impatt negattiv fuq l-istudenti, ma speċjali fuq l-istudenti li l-aktar għandhom bżonn għajnuna. Għaldaqstant wara li l-mandat ta' inibizzjoni ġie miċħud mill-qorti, il-Ministru Grima ħabbar il-pass li jmiss b'rispett lejn id-deċiżjoni tal-qorti. Tajt direzzjoni li t-tim legali tal-Ministeru sabiex jibda jipprepara sabiex jiftaħ kawża propju kontra dawn iż-żewġ direttivi partikolari. Grima nnota wkoll kif mill-għexieren ta' direttivi li nataw mill-Union il-Gvern jgħid biss jikkontesta dawn it-tnejn fid-dawl tar-reperkussjonijiet tagħhom. Min-naħa l-oħra ħankunu qegħdin nibdew il-proċeduri legali permezz ta' kawża illi propju naraw illi waqgħu daw iż-żewġ direttivi illi għandhom riżultat wieħed, ċoe riżultat negattiv għat-tfal tagħna li ma jkunux jistgħu jettendu l-iskejjel.